L-Imnarja, jew kif nafuha llum L-Imnarja, hija l-eqdem festa f'Malta. Il-festa tad-dawl għaliex lejliet u nhar l-Imnarja kienu jinxtelu ġejjeġ u fjakli fuq is-swar tal-Imdina bħala ċelebrazzjoni għall-festa ta' San Pietru u San Pawl. L-istoriku Mario Colejro għalinna kif mill-festa ta' San Pietru u San Pawl nibtet it-tradizzjoni tal-Imnarja kif nafuha llum. Issa tradizzjoni li n-nies jitilgħu il-buskett u l-intorni tar-rabat minn ġurnata qabel ġejja mill-fatt li jimħabba li l-proċessjoni kienet issir nhar l-Imnarja filgħodu. U fl-antik il-mezzi ta' trasport ma kienux tajbin bħallum, kienu jaħsbu minn ġurnata qabel biex jaslu fl-inħawi tar-rabat. U minn filgħodu jkunu jistgħu jassistu għal proċessjoni li toħroġ bil-kapitlu tal-katedral. Allura dak il-lej mbagħad la kienu jkunu fl-inħawi tar-rabat kienu jiċċelebraw permezz tikkel, għana, ġifieri dak li kollu tradizzjonali Malti. One News żar l-attivitajiet tal-Imnarja fil-Buskett fejn minkejja t-temperatura għolja bosta nies irħewla lejn il-masġar biex jiċċelebraw il-festa tradizzjonali. Il-wiri tal-annimali attiraw l-iżjed it-tfal. Boton f'Nigżar ġibet l-attenzjoni ta' ċkejknin. L-għana spikkat b'udjenza numeruża jisegwu l-botta u risposta umoristika bejn l-annejja. Illi nitlam meta kont żgħir kont nitlam mal-ġenituri tiegħi. Issa llum għandi l-familja tiegħi ovvjament kemm nista' nitla' kull sena. Esperjenza sabiħa, ħafna, u ħafna xtara wkoll. Filgħodu ingħataw ukoll diversi premijiet preżentati mill-President ta' Malta George Vella. Fl-indirizz tiegħu il-President qal li minkejja d-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom il-bdiewa huma xorta jtellaw prodott agrikolu tajjeb u bnin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.